Vera Il-weights huma tal-irġiel biss. Mistoqsija popolarissima ekku Alfred. Ħafna nisa jibżaw illi jekk huma jagħmlu xi tip ta' eżerċizzji, pereżempju, jużaw dak li jgħidulhom dumbbells tajjeb u jagħmlu sempliċement xi ftit movimenti għal idejhom, għal saqajhom, forsi għal bast, eċetera, eċetera. Illi huma f'daqqa waħda ħajjieħdu forma bħal raġel. Però l-verità hija ħafna l-bogħod minn hekk. Għax fil-verità dawk il-weights tajjeb ħajjejnu lil mara biex hi iżżomm ċertu muskolu illi għandha ħalli meta titlef il-peace flok ma jiddendel kollox kif ngħidu bil-Malti, flok ma niġu segi isna borza, inkollna ċertu forma. All right? Fl-istess ħin, impossibbli li mara tiġi bħal raġel għax ħafna minn nisa kull m'għandhom huwa 10% biss tat testosteron li għandu raġel. Testosteron x'inhu? Testosteron hija kimika tajjeb li nsibu fil-maġġoranza tan-nies naturalment, però tkun predominanti f'raġel illi dan tgħinu biex anke itella ċertu muskulatura. Mara, jiġifieri, għandha madwar 10% biss ta' dak il-potenzjal tal-muskulatura illi għandu raġel. Ġifieri nista' nserraħ moħħ in-nies illi dawk in-nisa li jużaw ftit weights ħatejnhom biex iżommu ċertu forma mhux biex jiġu qishom raġel, jinsewa. Però bi gwida wkoll u xek. Bi gwida importanti għax ir-riskju li nweġġa huwa kbir, tajjeb speċjalment jekk ma nafux x'aħna. Jinkwetani naqra l-fatt, meta xi ħadd jiddeċiedi li jagħmel dita waħdu, din nixtieq nitkellmu il-qudiem għax pereżempju nagħmlu sajf nieklu li jiġi għalina. Mbagħad ngħid ara issa ġie l-milied biex tiġi nillibsa ħa nagħmel Novembru kollu ma nikol xejn. Dik ħażina tnagħmlu ħsara s-saħħa xejn. Ħażin mhux għas-saħħa biss normalment jgħidu li spiċċajt naħtaf lil kulħadd ma norqodx bil-lejl sew, ħabtit ix-xogħol ma jkollix, ġifieri tispiċċa taffettwa kollox. Jiena ħobb din ngħidilhom Alfred. Kif inti pereżempju, meta mara tkun pregnant, iżżomm li tarbija għal 9 xhur sħaħ konsekuttivi. Kif meta morru l-iskola llum reġgħet bdiet, tajjeb imorru xhur konsekuttivi, ma nistax nippretendi li nfaqqa subajja u nagħmel bidla millum għal għada mingħajr ma jkun hemm konsegwenzi serji. Jiġifieri, jekk irridu aħna għandna target neżempju għall-milied, naħsbulu kmieni ħalli ma nagħmlux dawn l-affarijiet li ħajamlu ħafna iktar ħsara mill-liġiet. Importanti ferm. Grazzi ħafna Matteus. Intaqgħu miegħek darb'oħra fil-programm Matteus ikun magħna f'din is-sensiela.